Diversi kumpaniji privati u entitajiet tal-gvern adottaw sistema ta' ħidma mid-dar xi ftit jiem fil-ġimgħa u hemm diskussjoni miftuħa dwar kif din is-sistema tista' tinfirex iżjed. Dan kien is-suġġett ta' diskussjoni li l-Awtorità Maltija għall-logħob l-MGA mexxiet mal-Ministru responsabbli mill-Iżvilupp Sostenibbli Carmelo Abela u s-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo. Bosta ħaddiema li kontribwixxew għad-diskussjoni b'mod virtwali stqarrew illi l-ħidma mhux mill-uffiċċju ma xekklet xejn mill-produttività ta' kull dipartiment rispettiv jew mis-servizzi li l-awtorità tagħti lill-entitajiet u individwi. Hawnhekk il-Ministru Abela semma kif lan tal-Gvern hu illi dan il-kunċett ma jkunx biss marbut mal-pandemija u kif qed imexxi diskussjonijiet ukoll fuq il-kunċett ta' xogħol mill-bogħod, jiġifieri li wieħed jaħdem il-bogħod mid-dar jew saħansitra il-bogħod minn pajjiżu stess. Meta wieħed jara l-benefiċċji kemm għal min iħaddem kif ukoll għall ħaddiema għandha tiġi naturali aħna naqblu fuq it-triq il qudiem. Naturalment għandna nagħmlu dan anke billi jkollna qafas leġislattiv li ħanajdu hekk jirregola b'mod ġenerali dan kollu, però mbagħad għandek il-unions u anke min iħaddem li jidħol f'diskussjonijiet anke jekk jista' jkun anke meta jkollok ftehimiet kollettivi li dawn ikunu parti wkoll mid-diskussjonijiet li huma jagħmlu fl-interessi ta' min iħaddem u fl-interessi tal-ħaddiema li huma jirrappreżentaw. Il-flessibilità fuq il-post tax-xogħol għandha tkun appoġġjata b'riżorsi tal-ogħla kwalità lil kull kumpanija u entità tal-Gvern li se tadotta din is-sistema. Għal dan il-għan, spjegalna s-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo, il-Gvern se jkompli jinvesti fil-viżjoni tiegħu għal Malta Diġitali. Il-Gvern diġà ħareġ skema biex jgħin kumpaniji jinvestu fil-għodot li hemm bżonn sabiex huma jkunu jistgħu anke jaħdmu b'mod remot jew inkella isaħħu t-teleworking tagħhom u qegħdin inħarsu li iktar il qudiem il-Gvern ikun ta' eżempju fosthom għandna hawnhekk il-Malta Gaming Authority li tista' tkun ta' eżempju għal kumpaniji privati u anke entitajiet oħra tal-Gvern biex huma jkunu jistgħu jaħdmu b'mod remot u fl-istess ħin ikomplu għaddejjin bix-xogħol tagħhom, anzi f'ċertu istanzi rajna kif il-produttività żdiedet.